Victoria Mbassano li huwa l-Vice-President fil-dan il-Malta Canoeing Federation, kif ukoll huwa nnifsu jipprattika l-isport id-disciplina jew kellha nistgħu nsejħulu id-delizzju tal-kayaking. Lonet, ħa nitkellmu dwar il-Federazzjoni. Dorian, x'ikem hemm clubs illum il-ġurnata fil-Federazzjoni u x'disciplina differenti dawn il-clubs propju jieħdu sehem fihom? Sewwa. Mela, illum teknikament hemm ġiex clubs li huma diġà iffurmati. Dawn huma il-Malta Racing Club illi huma jippratikaw biss racing u issa wkoll ġabu xi surf skis illi hija disciplina oħra. Kif ukoll aħna mbagħad il-Malta Sea Kayak Club. Aħna minn għall-oħra aħna tourers, aħna id-dajes tagħna huma differenti għax aħna tagħna mhumiex racing boats, tagħna huma dajes li joħorġu f'koll tip ta' baħar. U aħna nagħmlu distanzi twal. Ġifieri, hemm ħajġu format ukoll issa kellu Polo Club, dan huwa Water Polo biex ngħidlek bil-kirien klab il-kanus però. U bħat hemm membri oħrajn illi jippratikaw l-isport, però mhux bħalna fuq bażi regolari. Illi daw ukoll ħan informaw l-hom klab li daw it-tip ta' xi jistgħu jidlu fiha. Ġifieri eventwalment hopefully mal-aħħar tas-sena ħajkun hemm erba' klabs iffurmati. Id-disciplina hija sejħa kanuwik. Issa, il-kanu per se hija biex ngħidlek bħal dik tal-Indjani. Wieħed juża muqdif wieħed fuq naħa waħda. Waqt illi il-kajak bħal tagħna, mis-sea kajak, hija dik li ngħidu l-aħna jużaw l-Eskimos. Issa, kajaks hemm ħafna tipi. Hemm tal-kanu polo, hemm tagħna l-open sea, hemm il-white water. Ġbir daw huma kollha kajaks differenti illi jintużaw għal qdif tip ta' qdif differenti. Aħna li nużaw aħna huma adaptaw open sea, aħna forza 5, forza 6 naħorġu. Din 15-18 mirruħ illi kollha konna dejjem nintaqgħu regolarment kull nhar ta' ħadd naħorġu naqfu flimkien. U deċidejna niffurmaw klab tagħna. L-darba ovvjament il-Federation kien għandna li niffurmaw klab, aħna ngħaqadna u formajna klab tagħna. Aħna bħala klab jiġu organizzati anke camping trips kif ukoll qdif pereżempju mad-dawla ta' Malta u ċertu qdif mal-Kosta. Aħna mbagħad fil-klab stess jiena u l-kollega tiegħi Albert Gambina. Aħna mbagħad norganizzaw qdif ta' xejn twal. Kif aħna diġà qdifna ġbir id-dawla ta' Malta saret bħala training session għalina. Qdifna ma' Gżejjer, qdifna sqalija tliet darbiet u issa għandna pjana tilna fuq it-Tunisija u Malta. Id-dajes għandhom ġiex bulkheads waħda quddiem u waħda wara. Daw li huma open sea kayaks. Fihom aħna daw tista' tidfa' equipment li trid, mittinet, sleeping bags, ikel, l-affarijiet kollha li għandek bżonn for a trip għaw tista' tidfa'ħom fiha. Id-dajes huma attrezzati wkoll dak li jgħidulhom decklines illi fihom jew ġewwa taħtom wieħed jidfa' l-equipment li wieħed ikollu bżonn ta' dak il-ħin waqt ikun qiegħed jaqdef affarijiet bħal ilma, forsi ċertu ikel, ċertu energy bars, ċertu equipment insomma jieħu. Għax inti hemm ġiex tipi ta' equipment li għandek bżonn. Dak li għandek bżonn waqt li tkun qed taqdef fi anfisha. U dak li jkollok bżonn meta tinżel l-art. Għax inti il-ħaġġis il-balki ma tistax tilħaqhom minn ġoddajsa. Ġifieri inti tistifa l-affarijiet ċertu ħsieb illi dak li ħajkollu bħal ilma, ilma ħajkollu bżonn dak il-ħin waqt li qed taqdef. Mela dak qed qiegħdu fuq id-decline biex inti tista' tibqgħu bidejk. Viaggi piuttosto swan, semmejk li mantu minnaw sa Sqallija u sejmin u koll sa Tunis. Naħma li dawn ikun parti mill proġett li anka inti u l-kollega tijak Albert Gambin tkunu qed-qedin tamlu bit-titlu ta' Kayak for Cancer. Forsi nista' tina ftit ukoll dettalji dwar dan il-proġett ta'. Jiena l-ewwel qed tiftin wara mal-marta tal-kanser erba' snin issa kważi. U kont iddeċidejt li nifuk nagħmel dak tip ta' tafid u għandnax ovvjament nifu kostina biex għandna jkollu. X'tina ħaġa tal-arba ħnaqbel dak tip ta' qdif nagħmilhom biex jipprovi jibbenifika xi ħadd. U l-għażla li kienet għall-organizzazzjoni ta' kanser kien waħda għalija naturali. Jienu Albert ddifna sqalija issa tliet darbiet. L-ewwel darba konna minnija f'June 2008.
bil-Marsa Forna Pozzello. Issa li għaddit għamilna f'Ġunju għamilni għal-ewwel darba li saret bil-lejl għamilni minn Pozzello għal Waterfront. U f'Settembru li għadda jinu għalbet konna l-unika t-nejn li għamilna dil-qatfa minn Malta sa sqalli għamilna għajra assistenza ġifir minn għardajis konna il-kenut għana għahedna. Dik għamilni għamilna dabu il-kenut għadda jgħoddu t-nejn minn nis. Għawak kan ixtiq l-għawelet, kif għedina, ixtiq l-ingrazzja ħafna jena l-Kunsil Malta tal-Sport, tal-Sapport tal-Għajduna kolla illi għafadajm sibina minn għandhom. Kiku minn għajlu, kien jgħamil kienu għanna ħafna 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 diffiċli. Ġulaj li ġej, għanna pjanat li kifazi avanzata ħafna fil-fat, illi naqfu l-Tunisija għanna dik għanna l-għafu għanna ta' mistijin. L-ideja illi naqfu minn Mahdija minn Tunisija għanna Bredusa, dik għanna fat il-Bosch-Mizja, minn Nisru Ulejk, nofstanara l-Linoza, Nisru Uġiċtinjini u għal-Bosch-Mizja għanna għal-Golden Sands. Kolla li xo il-kontru biex propju biex anka għantom tkomplu tiġbru l-fondi, kif jistaw jgħamlu dan? Aħna dit-terba għanamlu għal-kultinu kies, il-veri kull minn kull jistaj għatu ġenerazzjoni jistaj bata diretta l-kultinu kies bata dej. Ovvjament l-iktar perit li għet jistaj sibu għal li għet ovvjament jgħal. Titra, ġuġu għet najdu kollox, aħna fil-fat l-lum l-attività tal-lum hija preċiżament biex aħna nitalmu dak li għajdu l-Eskimo Road fejn jekk tinqalb tibqa' fid-dajsa mingħajr ma toħroġ u tarġa' titla' lura. Għadna xi bot imma qegħdin naslu mekka. Daw it-tip ta' skills huma ovvjament importanti għaliex meta tkun qed tintieħ, meta tkun qegħdin barra fejn sema huma m'inti xed tara art. Għista għuħat il-għuħat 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 il Accusations, the meme of suicidal frustrations. I never thought that we threw it all away, but we threw it all away. And I'm a little bit lost without you.